Ħidma tal-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga waslet tal-arrest ta' raġel ta' 35 sena miswieqi wara li twaqqaf minn membri tal-korp f'Paċeville. Jonathan Mikallef tressa qoddim il-qorti l-ġimgħa filgħodu akkużat l-instab li kellu fil-possess tiegħu 32,000 euro fi flus kontanti u anke l-instab li kellu fil-possess tiegħu id-droga kokaina. Id-droga nstabet ukoll fil-karozza tiegħu. L-erba' filgħaxija r-raġel instab li kellu fil-possess tiegħu pouch li kien fih aktar minn 50 qartas bit-trap abjad kokaina li kienu lesti biex jiġu traffikati. Wara aktar tfittxijiet fir-residenza tiegħu, il-pulizija sabet ukoll ammont iżgħar ta' qratas li wkoll kien fihom l-istess sustanza madwar 300 gramma ħaxixa u aktar minn 30,000 euro fi flus kontanti. Fil-qorti r-raġel kien akkużat li droga ma kienitx għall-użu esklusiv tiegħu u li kienet jitraffika f'post ifrekwentat miż-żgħażagħ. Kien akkużat ukoll b'ħasil ta' flus. Fil-qorti, il-pulizija għamlet ukoll referenza għal xhieda mogħtija minn Spanjol li kixef minn fejn kien qed jixtri droga. Il-prosekuzzjoni fil-każ tmexxiet mill-ispettur Justin Grek fil-waqt li l-avukati Alfred Abela u René Darmanin deru għall-akkużat.